Curious Beauty, an alternative costume exhibition. Dan hu l-isem ta' wirja li bdiet f'dawn il-ġranet f'Palazzo Falson l-Mdina. Il-wirja qed issir mill-Fondazzjoni Patrimonju Malti u tikkonsisti f'kostumi u aċċessorji storiċi mill-kollezzjonijiet tal-Istat, il-Knisja u oħrajn privati. Id-diretturi artistiċi tal-wirja Caroline Tonna u Francesca Balzan qalu li din il-wirja ta' kostumi, kpipel u żraben fost l-oħrajn qed jintwerew f'installazzjonijiet ta' arti kontemporanja fl-isfond ta' dan il-palazz medjevali. Matul is-snin saru diversi wirjiet f'Palazzo Falson li taw importanza partikolari lill-arti dekorattiva. Din l-akbar wirja u l-ewwel li tagħmel użu mill-kmamar kollha tal-mużew biex tippreżenta kostumi u aċċessorji ta' preġu storiku fi dialogu mal-kollezzjoni permanenti li tinsab fil-kmamar ta' Palazzo Falson. Is-Sinjura Tonna qalet li din il-wirja iżżewweġ l-artefatti antiki mal-arti kontemporanja. Morna f'kollezzjonijiet pubbliċi tal-Knisja u anki privati fejn lan kien li nsibu oġġetti prezzjużi mis-seklu 18 sa nofs is-seklu 20 li għandhom xaqsmu ma' ħwejjeġ u aċċessorji. U dawn ridna nippreżentawhom b'mod alternattiv ħafna billi ntuhom libsa ġdida b'mod kontemporanju. Jiġifieri kull oġġett li hawn esebit fit-12 kamra li hawn f'Palazzo Falson hija ta' kurżità u ta' ġimiel li ma bħalu. Din turi l-identità tal-Maltin fejn jidħlu ħwejjeġ, fejn jidħlu gosti u aħna qegħdin intuhom din il-contemporary art installations. Il-kuratur ta' Palazzo Falson, Francesca Balzan, spjegat il-kollaborazzjoni li saret biex ittellaw xogħlijiet ta' Ganotel, Bizzilla u parrokki tal-epoka fost affarijiet oħra. Sibna wkoll li ndaħlu artisti oħra, fis-sens li pereżempju kellna bżonn parrokkja għal manekini, allura qabbadna epoch wigmaker xi ħadd li vera taf fuq l-istorja tal-parrokki. Ukoll fuq l-istorja tal-hairstyle, ukoll qabbadna l xi ħadd li ganotellista prima biex dejjem nżejnu iktar il-ħwejjeġ. Għamilna wkoll kollaborazzjoni ma' xi ħadd li jaħdem il-bizzilla, taħdem il-bizzilla b'mod inkredibbli, imma d-darba jednila mhux bizzilla normali bil-ħarir, imma tista' tagħmel bizzilla fuq skala monumentali u li tista' li tiflaħ għat-temp. Francesca Balzan komplettajt li għal din il-wirja Fondazzjoni Patrimonju Malti qed tuża affarijiet li ġew riċiklati minn wirjiet oħra bħal kaxxi li nżabaw b'kulur u deb. L-esibizzjoni li se tibqa' miftuħa sas-16 ta' Ġunju hi msejsa fuq il-karattru ta' Olaf Golscher li għex bejn l-1889 sal-1962 u kien kollezzjonist, artist u filantropu li mela Palazzo Falson kollezzjoni vasta ta' antikitajiet li inkludu amara, fidda, ġojellerija, pitturi, kodba antiki u arkivji tal-familja.